Preview. Il-lejla tajba bibtijaj, nispera kelkom ġurnata mill-laqwa. Nilqakom għall-analiżi tal-partita bejn il-Nottingham Forest u l-Liverpool fejn l-iskor spiċċa web xej favur il-Liverpool b'gol ta' Darwin Núñez illi kien skurjat fl-aħħar momenti tal-logħba. Il-Liverpool sabu diffiċli biex jiskurjaw kemm il-Liverpool kif ukoll Nottingham Forest sabu diffiċli biex jitfgħu l-ballon fix-xibka. It-tnejn kellhom iċ-ċanses tagħhom, eżempju minnhom il-Forest kellhom ċans tajjeb ta' Elanga fejn il-goalkeeper tal-Liverpool mill-Irlanda Caoimhin Kelleher għamel save tajjeb biex iżomm l-iskor xejn b'xejn. Dal-goal qed jilgħab minflok Alisson li bħalissa sfortunatament jinsab barra mill-iskwadra minħabba hamstring injury illi ftit ta' jimilu irċifejna l-aħbar illi Klopp ikkonferma li l-injury tal-Alisson hija daqsxejn serja u ġifieri jaf tħallih barra l-daqsxejn partiti. So kif kontikom l-opinjoni tiegħi ta' meta nistgħu naraw ir-ritorn tal-Alisson naħseb l-aħħar ta' April jew il-bidu ta' Mejju kif tkellem Klopp. Is-sinjali ma jidhrux daqshekk tajbin, però sissa minn mindu weġġa Alisson Kelleher id-dina tajjeb ħafna, laqa ħafna chances illi setaw faċilment kienu skorjati. Eżempju fil-Carabao Cup Final tal-ġimgħa li għaddiet qabel 9 saves ma' Southampton kien reliable u kif ukoll il-biera iċ-chances li kellhom il-Forest laqahom tajbin ħafna. Semmejt dak iċ-ċans ta' Elanga fej faċilment seta' fetaħ l-iskor tal-partita imma Kelleher ura l-kwalitajiet tiegħu. Bħala logħba in ġenerali il-Liverpool kellhom il-kontroll, dominaw il-possess, kellhom iktar chances, iktar corners, iktar passes u daw l-imbarazz li tistenni għax il-logħba tal-Liverpool iżommu l-possess u mbagħad jiftħu pa' speċi jiftħu d-diviża tal-oppożizzjoni u jieħdu ċansis tagħhom. Jew inkella jkollhom il-ballun jippressaw li dik hija l-logħba ta' Klopp li tissejħa l-Gegenpress. Il-biera kienet logħba importanti ħafna. Il-quadruple charge għadha għaddejja, ovvjament jiena ma jiex naħseb fuq kif jista' jispiċċa l-istaġun għax ovvjament kull logħba fiha l-istorja tagħha. Il-biera kien der illi realistikament konna ħawaqqgħu il-punti, però il-Liverpool dejjem jisibu mod biex jiskurjaw u jirbħu l-lob u hekk ġara l-bieraħ. Ovvjament ħafna lob xintlab fadal il-lobit fl-FA Cup fil-Premier League illi għandna title race interessanti ħafna Man City u l-Arsenal illi qegħdin warajna. L-FA Cup għandna draw mhix xejn faċli kontra l-Man United f'Old Trafford illi jekk ngħaddu minn dik nkunu f'pożizzjoni tajba ħafna fit-tazza ovvjament għax tirbaħ, imma xorta jifdal libes fadal is-City, iċ-Chelsea għala volja li palissa jinsabu 11 il-post fil-klassifika xorta mhux tim li tarmi. Iktar u iktar jekk għadhom f'tazza qegħdin f'ċans jirbħu tazza f'staġun tant ħażin li għaddej minnu palissa. Ġifieri m'hemm l-ebda tim li għandek underestimatja għax dejjem rajna stejjer li jkunu mirakli fil-futbol, eżempju meta Leicester ħadu l-lig, meta Liverpool għamlu l-comeback kontra l-Barcellona 3-0 minn taħt Anfield mingħajr Salah, Firmino, kellhom Shaqiri u Origi jibdew illi
għamlu comeback għaddew il-finali u eventualment rebħu Champions League. Ġifieri tkun ma minn tkun ma tistax toħodha easy jew hekk għax sorpriżi dejjem jiġu fil-futbol. Il-logħba tal-bieraħ rajna l-ewwel start ta' Bobby Clark, iż-żagħżugħ illi jilgħab fl-Akkademja tal-Liverpool. Ħadd gost naraħ jibda għax ovvjament tara plejer għadu żgħir għandu l-karriera tiegħu qudiemu taraħ jingħata l-opportunitajiet u joħodhom tista' tgħid tajbin għal volja ma skurija xi jew m'għamilx assist. Ura daqsxejn konfidenza, ovvjament mhijiex performance li tiegħek 10 on 10 imma bħala l-ewwel logħba tiegħu li qatt beda fil-Premier League kien debut pożittiv fl-opinjoni tiegħi. Der konfidenti, eżempju meta kellu ċans biex ixxuttja la volja ma daħħalx ħadu u anke eżin jippressa tajjeb ħafna laqatni da żagħżugħ. Rajna daqsxejn xi ħaġa interessanti fl-squad selection ta' Klopp fejn qed jibda jilgħab il-Joe Gomez central defensive midfielder li għalija hija ħaġa ta' barra minn hawn. Ovvjament plejer li iktar komdu jilgħab center back, right back, left back għal-bidu mhux se jħossu komdu jilgħab defensive midfielder li huwa rwol totalment differenti, però ħajkun hemm momenti orajt li ħajder daqsxejn mitluf. Ovvjament di pożizzjoni ġdida għalih, imma fl-aħħar mill-aħħar qegħdina jisu għandna James Milner ieħor, għax Milner jista' jilgħab kull imkien tista' tgħid. Jilgħab fin-nofs, defensive midfielder, javvanza, right back, left back. Tudda snin kollha li Milner kien plejer tal-Liverpool rajni jilgħab f'diversi pożizzjonijiet differenti. U nixtieq nemmen li Klopp qed jagħmel l-istess Gomez. Għax ovvjament qed juri kemm hu plejer importanti għall-iskwadra. Meta kellna l-Trent imweġġa qabel ma daħal Bradley għax Settembru kellna kemm lil Trent kif ukoll il-Conor Bradley mweġġajn. Daħal Gomez ilha right back għamel biċċa xogħol tajba. Ottubru meta weġġa Robertson kien jilgħab Tsimikas, u mbagħad meta weġġa Tsimikas kien jilgħab Gomez left back illi kien eċċezzjonali u tista' tgħid m'għax nisema bajjis jew hekk bl-ebda mod imma il-wirjiet li kienet jilgħab Gomez meta kienet jilgħab left back fin-nuqqas ta' kemm Andy Robertson kif ukoll Kostas Tsimikas kienet jilgħab lob tu l-aħjar left back fil-Premier League. Again, ma jinsema bias jew hekk imma eżempju kien lab kontra players bħal Saka, Anthony Gordon kollu staġun ta' ħajtu bħalissa li m'għamlux ħoss miegħu hekk mertu kbir u Gomez plejer li professjonali ħafna apparti minkejja li għadda mill-injuries serji meta kien għadu żgħir. Qatt ma waqaf jagħta' qalbu dejjem ta' li seta' u dak il-hard work kif jgħid l-Ingliż it paid off. Rajna lil Origi jilgħab kontrina, kif kulħadd jaf Origi huwa icon tal-Liverpool, jiena personalment qisu bħala leġenda tal-klabb għax skurja goals ħafna importanti. Pereżempju fl-istaġun fejn ħadna Champions League u ġejna t-tieni b'79 punt. 97, sorry. Konna xejn b'xejn kontra l-Everton ġewwa Anfield Diċembru u minn ballu mitluf tista' tgħid għax Van Dijk prova jagħmel volley waqaf si Origi wara paprata minn Pickford u skurja li tista' tagħmel argumenti dak il-gol salvalor karriera mal-Liverpool għax skurja goals mal-Barcellona għamel skurja 2, inkluż dak il-famuż corner li Trent ħadu malajr u skurja u il-Liverpool javvanzaw il-finali. Il-gol kontra Newcastle ġo St. James Park fejn konna tutu kort il-ġu għalik għala volja
il-lig ma spiċċax favorina, xorta skurja l-gowl li mexxa t-title race fl-aħħar ġurnata, kif ukoll skurja gowl importanti fiċ-Champions League Final ma' Tottenham li jirbaħna 6 tazza Ewropea u ta' Champions League. Ovvjament għala volja Origi mhux qed jilgħab magħna kienet ħaġa sabiħa u wholesome illi tara jilgħab. Dejjem konna nitamaw illi ma kienx ħajskurja gowl fl-aħħar kontrina, nafuh li jiskurja ħafna goals tul l-aħħar minuti tal-logħb, ma id-darba ma kienx hekk, kellu logħba tajba fl-opinjoni tiegħi u kienet emozjonali l-ħaġa li xin ġi sostitut tara kemm il-fans ta' Nottingham Forest li jċaxfu għal-wirja ta' kollox u tara kif ukoll il-Liverpool is-supporters jċaxfulu ma jinsew qatt il-memorji li tagħna u tkellem fismi li tani l-aqwa memorji ta' ħajti. Bana Champions League, skurja goals fil-ligu ukoll li kienu importanti. Ma insomma ħalli kompli fuq il-logħba. Il-ballun der b'xejn ma rid jidħol, chances Gakpo Diaz kellu dak iċ-ċans Bobby Clark fej pruvaj dawru top corner imma kien żventurat. Il-Forest kellhom chances tagħhom ta' Gibbs White, Elanga, Oni wkoll kellu chances tiegħu. Imma biex daħal il-ballun fid-99 minuta, gol ta' sostitut Darwin Núñez li ritorna mill-injury u apparti Núñez rajna ritorn ta' Wataru Endo illi wara l-logħba ta' Chelsea ġabu filmat tiegħu bil-kruzzi imma ningrazzja l-Alla li ma kienx injury serja u kien available biex jilgħab. Rajna ritorn tal-Ungeriż Dominik Szoboszlai li huwa plejer importanti ieħor biddel in-nofs tal-Liverpool. U kif ukoll rajna ritorn ta' Robertson li orajt ma kellux injury oħra ma l-logħba ta' Southampton tilfa għala volja ngħidu l-verità ma kien se jibda jew ma kien se jilgħab għax ovvjament tagħti ċans l-squad players bħal Tsimikas, James McConnell, Jayden Dance, daw iż-żgħażagħ li jkollhom iktar tikbirhom iktar l-esperjenza. Ritorna kien ma jiflaħx u ħaġa li deqni f'Robertson għal volja jiddefendi tajjeb u hekk. Il-corners għal-aħħar mhux qed jagħti corner sura, eżin mhux qed jgħaddi mill-ewwel raġel, eżin qed jiġi cleared mill-ewwel raġel u dik hija ħaġa daqsxejn concerning għax inti l-logħba ta' Klopp il-fullbacks il-kreattività minn naħa tagħhom tiġi u jkollok ħafna corners u ma jidħolx wieħed minnhom. Daqsxejn mistoqsijiet tistaqsi imma jiena mhux jagħtaw biex maqdar, kuntent ħafna bir-rebħa importanti illi għalissa sakemm il-logħba tas-City tispiċċa kif ukoll il-logħba tal-Arsenal jispiċċaw qegħdin 4 punti il fuq nittamaw li United ipaxxuna u jġibu riżultat rebħa draw importanti li waqgħu l-punti s-City. Imma il-gol ta' Núñez niżel għasel għax ovvjament u dal-aħħar sena u nofs li kemm magħna smajna ħafna supporters United, Chelsea, Arsenal, City, Tottenham il-lista tibqa' għaddejja. Jgħidu Núñez flop, Núñez imbarazz, Núñez ma jafhem xejn, imma għalaqulhom ħalqhom. U nix nagħti mertu wkoll il-McAllister li il-pass li kellu jagħmel vera ma kienx faċli. Iżda kellu żewġ players miftuħin u mar biex jagħti pass diffiċli biex jisib mod. Tinduna l-intelligenza ta' ċertu players, McAllister biex fakkar il-kulħadd xajni 35 miljun u dan ieħor player li spettaturi rivali kienu jgħidu li mhux tajjeb kien flop imma kien tilab ġo team illi il-midfield għaddit mir rebuild u pa' speċi midfield kompletament ġdid u għala volja kien jilgħab f'pożizzjoni mhux il-favorita tiegħu defensive midfielder dejjem idina u issa tara iktar avvanzat wara l-lob ta' Endo tilgħab iktar u hekk sar plejer importanti wkoll. Ħaġa sabiħa.
Insomma, qabel ma nagħlaq nixtieq nżid kumment. Rajt kummenti tas-supporters ta' Nottingham Forest fuq Twitter kif ukoll ir-rivali jgħidu li Liverpool l-VAR u referees tuhom ħin sakemm jiskorjaw. L-rispett kollu. Raġuni bla sens. U tinduna kemm inti tim kbir u twaġġaq lub ta' ħaddieħor għax pa' speċi daw ħaġa ir-referi ta' 8 minuti għax il-goaler għamel xi 6 minuti mal-art. Tieni ħaġa, il-goal kien skurjat fid-99 minuta illi żewġ plejers ta' Nottingham Forest stess kienu bbukjati karti sofor biex jaħlu l-ħin, throw in a corner. Jifieri dejjem jagħmlu minn kollox biex jitfgħu aġenda kontrina fejn aħna tilagħbu l-logħba tagħna u nilagħbu sal-aħħar. Ikunu draw, infittxu biex nirbħu. Da ma nafx jistennew minn għandna ġifieri. Lejra x'tagħmellek. Ma insomma, nirringrazzjakom tal-li smajtu l-analiżi tiegħi u vera kontent bir-riżultat. Jalla issa nibqgħu għaddejjin bir-ritmu li għaddej palissa, għaddej forma tajba. Qabel ngħaddi għall-kollega tiegħi nixtieq nagħdikom reklami, nirringrazzjakom u lejla tajjeb tiegħi. Il-fantazija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE 2K24. Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lest joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa għall-logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Qed tfittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibżaq għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibżaq għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Usos Fuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21 45 0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Usos Fuso Malta. Wasal eluq żmien ommok missierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd. Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba għal kulħadd, ħasis milanisti anke mhumiex, ħasis segwaċi tal-Kamra Sportiva u nittama illi kellkom weekend pożittiv kemm fejn jidħol l-isport u fil-ħajja personalità komjuna fejn jidħol l-isport rebħa l-Milan, rebħa raħal ir-Rabat
u bidu tajjeb fil-kampjonat tal-Formula 1 għal Ferrari. Mhux bħal McLaren u vera s-redditur. Però għadu bidu. Mela, ngħaddu mill-ewwel għal punt Lazio Milan, rebħa importanti, 3 punti importanti li bija komplejna saħħu it-tielet post. 3 punti importanti imma performance disgustanti. Ħanejtek fl-ewwel taqsima xi li fit-tieni taqsima sibna naqas għajna mhux ħażin, però fl-ewwel taqsima ħriġna jisna ma nafux fejn qegħdin nuqqas ta' komunikazzjoni ftit minuti wara l-bidu tal-partita Lazio kważi marru fil-vantaġġ permezz tal-Brażiljan, u onestament ismu bħalissa mhux jiġini, u mbagħad kellhom azzjonijiet perikolużi oħra u ħafna żbalji min-naħa ta' Milan, speċjalment tal-Alġeriż Ismael Benacer. Ismael Benacer fortunatament kontra qalbi il-bieraħ kien l-ar player ġol ground u naħseb illi sħabu ħanejtek pattew għall-iżbalji illi għamel u. Pero ovvjament naħseb illi wara kelli daħal mill-inġeri għamil partita tajba ma' Sassuolo, pero minn duġi mill-lura mill-Koppa tal-Afrika nemmen illi għadu mhuwiex dak Benacer illi nafu illum. Ġifieri hemm bżonn illi Stefano Pioli jiffoka aktar fuq Ismael Benacer. Però u ovvjament minix ħanoqgħod ngħid ir-rata semmejt l-Ismael Benacer għax naħseb kienet l-ar performance tiegħu s'issa minn dal-istaġun miftit li lab, u ovvjament fl-ewwel ħaf it-tim kollu kellu performance ħażina kif ġaqet kważi. Għalaqna l-ewwel ħaf xejn b'xejn, kellna għalkemm l-unika xut li tajna fil-lasta kien dak qabel minn il-partita ta' Christian Pulisic li salva tajjeb il-goalkeeper Provedel li naħseb fil-ground kien l-aħjar raġel għaliex onestament ġab ħafna saves. Anka ġifieri il-goal bażikament laqgħu mbagħad daħal kif daħal, però naħseb fit-tieni ħaf sibna saqajna biex ġibna daw 3 punti importanti, però bitqanżieħ u naħseb illi din illi nerbħu bitqanżieħ naħseb hemm bżonn tinbidel jekk kif qal l-owner tagħna Jerry Cardinale illi jrid jagħmel tim kompetittiv u jirbaħ iċ-Champions League. Alla ħares naħseb labna l-ewwel ħaf b'dak il-mod u labna kontra Real jew City għax naħseb il-konsekwenzi kienu jkunu ħafna aktar qar. Naħseb jiena minn kif rajt il-logħba sa ovvjament mhux kulħadd jista' jaqbel miegħi, però jiena naħseb ir-realtà ngħiduha kif inhi hija dik. Però naħseb fit-tieni taqsima bdejna tajb ġifieri bdejna nikkontrollaw il-ballun u però ħanagħmel enfasi naħseb il-mod fejn rajna bir-rispett kollu lejn kulħadd il-ħdura tal-players tal-Lazio mela l-ewwel tkeċċa fis-57 minuta il-plejer tal-Lazio in-numru 57, però onestament bħalissa ismu Pellegrini, skużawni nista' ġifjakart Pellegrini, sakemm Pellegrini ġifieri bażikament bdew jgħidu li ma kienx ħaqqu jitkeċċa. Ma kienx ħaqqu jitkeċċa. Mela Pulisic m'għandunax li l-azzjoni kien ħajkun fa' u kompla. Mbagħad qabdu minn u ġibdu mag u diġà kellu karta safra. Diġà kellu karta safra. Ġifieri bil-fors kien jekk fil-futbol sa fejna fina jekk tuħu tieni karta safra ovvja ħamra tkun. Mhux vera? Ġifieri kienet ta' tkeċċija. U onestament ħaġa oħra diżappuntanti li rajt hija kif kien inħassar il-mod il-gow tal-ejaw. Għax ovvjament kien fuq spaltu offside. Kellu spaltu no offside, jekk kanu qogħdu nsibu x-xara fl-ġina bir-rispett kollu. Mela allura bir-rispett kollu noqogħdu nilagħbu rugby. Għax noqogħdu nilagħbu rugby u nsibu x-xara fl-ġina. Sempliċement għax l-ispalla kienet offside u ġie ġudikat ukoll li ma kellux għalfejn jitħassar. Però ovvjament dik il-logħba qawwija l-VAR ġifieri u mbagħad wasal il-gowl ta' Noah Okafor illi naħseb kemm ilu mal-Milan il-Pioli kull darba
jaqalaw mit-tajn biex tkun pulit u ma nużax ċertu kliem. Mela, daħal kontra l-Cagliari skurja mill-bidu. Daħal kontra l-Lazio fl-ewwel round u skurja. Daħal kontra l-Udinese u skurja, kontra l-Monza daħal u skurja, u l-biraħ daħal u skurja. Ġifieri bażikament kif qegħdin naraw players illi ma jemminx fihom Stefano Pioli qegħdin idduħ ir-riżultat. Għadli kemm smajnax ma rridx jilagħbu. Jiena li fin-nofs wieħed mill-aħjar illi hemm bħalissa. Kien hemm ukoll De Ketelaere għalilhom li mhuwiex tajjeb, mal-Atalanta qiegħed jibbrilla. Gabbja ma kienx jilagħbu, bagħtu ma' fl-Ispanja mal-Villarreal bħalissa d-difensur ċentrali għalla ħares m'hemmxu għax issa mill-performances mill-bidu ta' Jannar li l-aħjar plejer kien. U naħseb l-unika difensur li mhux jagħmel żballi. U mbagħad wara l-gowl bażikament fallew ċans tal-Lazio, però mbagħad Lazio tilfu rashom. Naħseb ħasbu illi saru xi iljuni wara mbagħad ukoll tkeċċa dak li jisu Gullit ma mhuwiex Gullit, onestament. Jakuzi, Angusi, illi ovvjament id-deċida qabad jagħti il-pulis, mela hawnhekk qegħdin nilagħbu l-boxing. Mela aħna hawnhekk qegħdin nilagħbu l-boxing. U diġà kellu s-safra dan. U diġà kellu s-safra. Allura t-tieni safra mhux ħamra jerġa' jiġi għax il-Lazzjali mbagħad marru jeqridu għax dibello mhux dibello. Ħalluna tridu. Jew inkella Romagnoli dak il qolla tazza ma tħadna lik marjet li kienet vergonja l-logħba, vergonja. Ġejtu tagħtu wara l-logħba. Ma tafux tieħdu telfa tal-Lazio. Bir-rispett kollu lejn kulħadd fġieħ kemm hemm ta'. Mela sa oħra ġejtu t-tieni u din is-sena għandkom xogħol titlu fiċ-Champions League, di karaw. Issa mniex bir-rispett kollu qed nagħmel xi ħadd ma tnejt il-fatti kif huma. U mbagħad tkeċċilhom it-tielet wieħed li skont ma tkeċċal xejn meta kien xeba jissalvaġġja. U mbagħad is-sabiħa ġil Bravo Lottito qal li jrid jerġa' tintlab il-logħba. Mhux problema tintlab il-logħba, però bdew 3 karti ħomor, mhux problema tintlab il-logħba. Ħallina trid x'affarijiet dawn. U mbagħad tispiċċa l-logħba 3 punti u saħħaħna t-tielet post. Però bir-rispett kollu għax mid-diera għaw dan il-fake profile it-Tiger li jidher li ma tantx għandu simpatija mat-tim tal-Milan li huwa fake. All right, mhux fake profile, qegħdin jgħiduli. Ir-referi kienet iħares lejn il-fawta Castellanos ma saffar taħseb għal xejn sospiż diberaħ bil-dura l-għandek qed ħabib milsinek titkellem. U mbagħad kellna nitkellmu naqa' fuq Dibello tajt, Le jiena fuq Dibello. Jiena li ma tistax tgħid il-refja ħażin, l-unika żball li għamel meta kien hemm throw-in li ħabat ma' Gabbja u ngħata throw-in favur il-Milan, dik hemmhekk kien żball, jridu ngħidu l-verità kif inhi. Però issa mbagħad iridu ngħidu kollox, għax min jgħid li l-gowl tal-Lejaw kien offside. I'm sorry ta'. Għax jekk kanqogħdu nsibu x-xarafaġin allura naħseb il-gowl skura u t-timiet tas-serja A kollha bir-rispett kollu, nofshom jridu jiġu mħassrin. Jiġifieri. U onestament nikkundanna l-attakki li saru mill-partitarji tal-Lazio fuq Christian Pulisic illi qalu noqtlu lilek, noqtlulek il-familtek u hekk. Bir-rispett kollu dawn mhux affarijiet li għandhom jiġru fuq Pulisic. U fuq l-ebda plejer bħalma eżempju jiena sta ngħid kif inhu meta darba l-kurva sud attakkaw il-Lautaro nista' jesbar il-Lautaro Martinez kien jew De Marco ma nafx min kien, jiena dak nikkundannhom definittivament. Nikkundannhom għax aħna rridu nieħdu l-futbol bi sports. Ma rridux nitlu personali mbagħad ngħidu aktar il-familja, mela l-familja ta' Christian Pulisic kienet qiegħda tilab hemmhekk fġieħ kemm hemm. Niġu nattakkaw il-familja tal-plejers, ikun min ikun. Fuq dawk missa ħadet deċiżjoni l-FIA Italjana. Jidher li għandna naqgħu xi kummenti, ċarti mifsu dawn subtitles huma. Dik jirrispondi għas-suretitur. U Tiger Lily reġa' qalet
taħseb li għal xejn ġie sospiż Di Bello ħabib il-ħdura għandek qed ħabib il-sienek. Titkellem ovvjament minn ixħan wieġeb ma naħsibx li offendejt il-ħattet kif kienu l-affarijiet bir-rispett kollu jiena nikkundanna kull attakk li kien hemm fil-konfront ta' Christian Pulisic u f'kull attakk li kien hemm ukoll fis-serja A din is-sena u anke fil-futbol internazzjonali fejn ġieli rajna wkoll il-plejer Vinicius Junior jiġi attakkat sempliċement għax għandu l-ġilda skura. Dawn l-affarijiet li m'għadux nikkundannaw fuq il-futbol. Mbagħad għax tilfu ħajatu. Is-sena l-oħra kienu rebħulna is-sena l-oħra l-laqgħa ġo Olimpico merit li kienet rebħa meritata kienu tawna jerba' lilna. Allura x'nagħmel naqbdu ntuhom jew noqogħdu ngħidu ir-referi kien ħażin? Le, aħna konna ħżiena. Aħna konna ħżiena s-sena l-oħra. U l-Lazio din is-sena ma kinux ħżiena, però fit-tieni ħaf il-Milan kienu aħjar. As simple as that. Mela ħanoqogħdu waħlu f'Di Bello. U kull darba noqogħdu nsibu x-xaraf għal xi referi. Jew inkella għaliex issa kien hemm logħba ta' Inter Atalanta bl-iskor ta' 4-0 għadu jgħidu għax referi għax referi rebħu għax tajbin u daqshekk. U l-verità li jdu ngħidu anke ġimgħa l-oħra fuq il-gowl tal-Juventus u Frosinone l-aħħar gowl kien offside. Le ma kienx, kien gowl. Vera l-Juventus ma kien performance tajba imma kien gowl. U fl-aħħar mill-aħħar mhux il-performance tot minnu 3 puntijot. Ħaġa oħra tajba fil-partita kienet illi reġa' ritorna d-defensur Ingliż Fikayo Tomori. Jidher li komplew jitlu xi kummenti. Mela Mattias Camilleri li nirringrazzja ħalix dejjem isegwini u grazzi tas-support li juri t-tim ta' Rabat Ajax għax supporter ta' vera, supporter tal-Unjoni ta' Rabat. Tirwieħed ta' Okafor kien biżejjed biex joqtol lajk la ġol Olimpico ekku. U mid-dera għandikun it-tim tal-Milan weħel xi multa ta' 25,000 għaliex spara fuq ajkla meta mhux suppost. Mela, Adrian Bosch Tiger Lily taħseb li kien komplott min-naħa tal-Milan imma ma naħseb li kien hemm l-ebda komplott jiena min jemmen fil-komplotti eċetera. Forsi vera kien hemm ħafna mhux f'dil-logħba ġifieri f'logħbiet oħra kien hemm ħafna żball minn ta' referis, però jiena naħseb li ma kienx hemm l-ebda komplott. L-unika komplott li kien sar fis-Serja A huwa ċar huwa fl-2006 mid-diriġent ta' Juventus Luciano Moggi fejn imbagħad kien ġara l-Calciopoli u kulħadd kien jaf ġara meta Juventus ġew relegati ġifieri. Mela, kamra sportiva u jiġbet tal-kumment tas-sur editur Charlton Mifsud tista' telabora jekk jogħġbok. Il-penalti ta' kontra l-Atalanta ħadd ma jgħid fuq eżatt Mattias Camilleri eżatt għax il-penalti kontra l-Atalanta kulħadd qal li kien bir-rispett kollu ma kellux xjenata jew kien dubjus ħafna aktar kien lemilliha, però dak imberek Alla ħadd ma semma xejn fuq u għax l-bieraħ għaliex il-Lazio ma ġiethomx kif ġiethom ħafna plejtu sħiħ. Mela jien naf jista' jgħid għala ġie sospiż Di Bello jekk mexa tajjeb. Mela, Di Bello ġie sospiż għal xahar, ma ġiex sospiż mod definit. Però l-AIA qalet li Di Bello mexxa tajjeb issa jekk ġiex sospiż jew le, dik imbagħad forsi kien hemm xi ħadd jgħawwi minn ta' ġewwa kontra Di Bello, ma dik ovvjament tista' tibgħat email lill-FIA Italjana. Tiger Lily. Charlton Mifsud. Għax ma jaqblu xejn ma li qed bħal meta jkollok l-ispelli kontra u jiktiblek li jrid. U mbagħad il-Kamra Sportiva qalet lis sur Charlton Mifsud li ġibet punt tajjeb biex ovvjament tkellmu private. Tiger ġie sospiż mill-AIA. Jiena sa fejn naf li rajta mill-AIA qalu li r-reffja sew u qalu u kien hemm qalu kolli sospensjoni tiegħu ma kienx ġusta, issa jekk forsi għandix informazzjoni ħażina jiena jista' jkun, però l-affarijiet sa fejn naf jiena kif smajthom jiena u kif rajthom jiena ġew ħafna mill-opposta kif qalet Tiger Lily. Mattias Camilleri ħallina Tiger Lily murros. Mela. U Tiger Lily wieġbet okej mela. Tajjeb, mela ġifieri l-aħwa qegħdin niddiskutu m'għandniex għalfejn attakkaw il-xulxin ġifieri nżommu d-diskussjoni b'mod sportiv fil-ground ġifieri jista' jkun li ma naqblux u hekk. Mela jidher li issa l-sfida li missija fl-Ewropa li kontra l-Sparta Braga li
mhumiex xi avversarju li suppost għandhom jerbħuna, speċjalment John Milan, ġifieri nemmen illi kapaċi jekk iridu ngħaddu għal kwarti tal-finali illi jmiss. Issa ħanitkellem fuq il-klassifika ninsabu t-tielet post b'4 punti taħt Juventus, ovvjament illejla hemm il-partita taħraq Napoli Juventus, jekk min jista' jeżbal il-Juventus ġewwa Napoli ilhom ma jerbħu fuq 7 jew 8 snin. Jekk min jista' jeżbal, ġifieri nispera li llejla din il-ħaġa ma ddurx. S'issa l-iskor għadu dak ta' xejn b'xejn, naħseb jidher li għad intemmet l-ewwel nofsija tal-partita. L-iskor għadu dak ta' xejn b'xejn, ġifieri jidher li ħadd tkun logħba interessanti immens bejn il-ġixtimijiet, ovvjament illi Juventus iridu iżommu posthom mal-ewwel erba' u ovvjament Napoli wara l-wirja li taw il-bieraħ, naħseb kienu dawk li taw skużawni mhux il-bieraħ ma' Sassuolo kien jista' jeżbal nhar it-tlieta jew l-erba', naħseb huma kienu dawk in-Napoli illi rajna jilagħbu is-sena li għaddiet għax ħaġa oħra Napoli ħadd ma jistenna illi tim illi ġara bil-lig tas-sena l-oħra jispiċċa jiġġieled biex jiġi mal-ewwel sitta, ġifieri. Però mbagħad kien hemm ċertu deċiżjonijiet, ġifieri kulħadd min jifhem fil-futbol Taljan jaf fejn nasal illi affettwaw ukoll lit-tim. Jiena naħseb dak kien kollox minn naħa tiegħi, ma nafx jekk hawn iktar kummenti, jidher illi ma l-ebda kumment iktar. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna, ovvjament nirringrazzjaw l-sponsors tagħna l-Kimiclean, il-Catalan, Game Breaker, Spaces u Barber Room u għada wkoll nistidinkom issegwu l-Kamra Sportiva għal programmi recorded li ħajitkellmu magħna Marx Kembri il-logħba li qed tintlab bħalissa fejn Juventus u Napoli u jidher li u ħajkun hemm ukoll Karim u Oliver dwar il-lobby taċċi ta' Brighton u Manchester City u Chelsea li braħ fiċ-ċabbi ta' 2-2 u l-luf Manchester City jerba' Manchester United bl-iskor ta' 3-1 għala ħajkun hawn il-kollegi tagħna Karim, Oliver u Mark li ħajabdejtjawkom fuq daw it-tliet logħbiet interessanti illi kellna dan il-weekend. Għal min forsi ma setax jara l-programm tagħna ħajkun qed jitgħadda l-waqt fuq YouTube channel jiena nkun magħkom il-ħamis filgħaxija eżatt wara l-logħba bejn Milan u Sparta Braga sa dan it-tant nixtieqilkom ġimgħa mill-aqwa u ta' min insemmu illi nitolbukom issegwuna ħabba affarijiet iktar interessanti fejn jidħol l-isports fuq Kamra Sportiva. Dak kien kollox minn naħa tiegħi. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna l-lejl it-tajjeb. Thank you.